12,000 fil-familja f'Għawdex se jirċievu Water Saving Kits matul Ġunju u Lulju biex jikkonservaw l-ilma bħala parti mill-kampanja nazzjonali L-ilma ibda minnek. Waqt żjara fil-Gżira Wċija, l-Ministru Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi u l-Ministru Clint Camilleri ħabbru li ta' kull ġimgħa mobile unit se jdur kull lokalità biex jitqasmu dawn il-kits. Kull dar se tirċievi wkoll voucher u pakkett li se jissarraf fodda għall-ifrankar tal-ilma. Il-Ministru Dalli stqarret li l-ħsieb wara dawn il-kits huma bidliet sempliċi madwar id-dar biex jonqos il-konsum tal-ilma. 12,000 dar li permezz ta' dan il-kit tal-ilma li ser nkunu qegħdin naqasmu, ikunu jistgħu wkoll jiffrankaw l-użu tal-ilma. Wara kollox pajjiżna l-ilma huwa r-riżorsa mill-aktar importanti, u allura rridu naċċertaw ruħna li din ir-riżorsa nieħdu ħsiebha fl-istess ħin li jkun ta' benefiċċju għall-familja għaliex il-familji ser ikunu qegħdin jiffrankaw ukoll finanzjarjament għaliex ikunu qegħdin jikkonsmaw inqas ilma. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li dan il-proġett qed isir permezz ta' investiment ta' iktar minn 24 miljun euro li l-maġġoranza kbira tagħhom ġejjin minn fondi Ewropej. Qegħdin ninvestu fondi tal-Unjoni Ewropea f'madwar 21 miljun euro sabiex nedukaw u nkomplu noħolqu awareness kemm importanti nieħdu ħsieb ir-riżorsa tal-ilma. Il-Ministru Għawdex sostna fuq l-importanza li minn età żgħira inrawmu tfal biex jibżgħu għall-ilma u ma jaħlux. Millum il-ġurnata sa xarejn oħra ser nkunu qegħdin induru il-lokalitajiet kollha ġewwa Għawdex sabiex il-pubbliku tagħna jkun jista' wkoll jibbenefika minn din l-inizjattiva tant importanti għall-Gżira tagħna.